Il-Gvern Malti avża formalment lill-Kummissjoni Ewropea bid-deċiżjoni tiegħu li jissospendi ż-żona Schengen sal-aħħar ta' din is-sena. Dan ifisser li l-kontrolli fuq min deħel f'pajjiżna se jibqgħu fis-seħħ għal minn tal-inqas xahar iktar wara li tispiċċa l-laqgħa tal-mexxija tal-Commonwealth f'pajjiżna. Il-Prim Ministru ħabbar din id-deċiżjoni ftit tal-jiem ilu meta qal li minkejja li fil-mument m'hemm ebda theddida serja fuq pajjiżna, il-Gvern qed jieħu l-prekawzjonijiet kollha. Il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil irreaġixxa u qal li ma jaqbilx. U biex wassal dan il-messaġġ issa jingħaqad miegħu il-kap ta' delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista fil-Parlament Ewropew David Casa. Dan tal-aħħar inqeda biċ-Chairman tal-Grupp Popolari Ewropew li miegħu huwa affiljat il-Partit Nazzjonalista. Fl-isqarrija tagħhom Manfred Weber u David Casa tkellmu biss dwar Malta u naqsu milli jsemmu pajjiżi oħra li bħal pajjiżna wkoll daħlu aktar kontrolli fil-fruntieri u l-ajruporti tagħhom. Fl-istess ħin saret referenza għal każi li hemm il-qorti brabta ma' ħruġ ta' permessi ta' residenza li nqabdu wara azzjoni li ħal gvern. Għal dan irreaġixxa l-Partit Laburista li fis-qarja qal li bħalma diġà għamel fil-każ tal-programm ta' ċittadinanza b'investiment Casa ma jipprova jxewwex fl-Ewropa. Il-Partit Laburista qal li l-Gvern se jħalli li l-Oppożizzjoni tkompli tkun innegattiva, fl-istess waqt li huwa se jieħu ħsieb biex il-poplu Malti u Awċi ikun sigur. Fisser kif anki minn kwistjoni delikata bħal din, l-Oppożizzjoni moħħa biss biex tagħmel ballun politiku. Simon Busuttil mhux vera jimpurtah mis-sigurtà tal-Maltin u l-Awċin, temm jgħid il-Partit Laburista.